Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuhu jgħidulu eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma qalilhom ma ġejtx mibgħut ħlifannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda resqet inxteħtet qudiemu qantlu ejni mulej u weġibha mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u tixtu lill-ġriewi. Ekku mulej qantlu iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelju tolqtok kif kultant nies li ma tistennihomx li se jarfu minnu Ġesu jkunu l-ewwel li jifhmu tassew minnu. U hemmhekk għandna din il-mara Kananea li ma kienx parti mill-poplu Ludi illi turina kif għarfet tassew minnu Ġesu. Ġesu hawnhekk jitlaq lejn ir-reġjun distrett tas-Sirja, kosta tal-Mediterran, Tiru Sidon, isu biex jevita l-folol. U hemmhekk toħroġ din il-mara illi rridet illi Ġesu ifejjaq lill-binta li kellha spirtu ħażin fiha. Ja mara kuraġġuża, mara ta' fidi li ċċaqlaq il-muntanji, mara illi lesta tagħmel dak li jidher impossibbli u tagħmel minn kollox għall-binta. Hija għalina naqra kurjuża wkoll din il-konverzazzjoni ta' Ġesu magħha. Illa li hawnhekk Ġesu jidher f'mumenti minnhom isu ma jagħtix każ, differenti minn kif nafuh is-soltu u kważi kultant insolenti. L-ewwel jinjora. Imbagħad meta d-dixxipli jridu jeħilsu minnha jgħidilhom ma ġejx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael u din mhijiex waħda mill-poplu Ludi, isu qed jgħid ma ġejtx għaliha. Imbagħad meta tkellmu hi terġa' tinsisti jgħidilha mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u tixtu lill-ġriewi, kważi kliem insolenti dan. Nifhmuh biss jekk ma neqfux hawn ma naraw il-ġrajja kollha. Illa li Ġesu jidher li ried lid-dixxipli tiegħu jagħtihom l-ikbar tagħlima fuq xi ġifieri il-fidi, anki għaliex mar f'reġjun fejn is-soltu jkunu ostili għalih u minn hemm ħarġet din il-mara ta' fidi kbira. Din mara li baqgħet tinsisti, perseveranza titlob u lil Ġesu tuża l-istess kliem tiegħu u tgħidlu ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. U Ġesu hemmhekk jgħidilha: Mara, il-fidi tiegħek hija kbira. Tolqotna ħafna il-fidi ta' din il-mara u toħroġ b'mod qawwi dan ir-rakkont, speċjalment jekk narawh ma' dak li jiġi qabel, il-kapitlu ta' qabel hawnhekk San Mattew, fejn hemm dak ir-rakkont ta' Ġesu mixi fuq il-baħar u Pietru li jipprova jersaq leħ imma jaqbad jibża u jibda nieżel fl-ilma u Ġesu jerfgħu jgħidlu: Bniedem ta' fidi żgħira, għalfejn iddubitajt. Araw il-kuntrast. Pietru wieħed minn ta' ġewwa u ta' ġewwa nett. Ġesu jgħidlu: bniedem ta' fidi żgħira. U din il-mara li tfaċċat mhix parti mill-baqas poplu Ludi, mhix parti mill-grupp ta' ġewwa ta' Ġesu assolutament. Li ngħidilha il-fidi tiegħek hija kbira. U għalhekk
L-eżempju kbir ta' din il-mara hija ta' fidi li hija qawwija, li hi fidi li twassal għall-impenn, għall-azzjoni, twassalha biex tagħmel min kollox biex tgħin lill-binta. Nitolbu l-Mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu biex lilna wkoll isaħħaħ fina il-fidi, jgħinna biex ikollna din il-fidi illi teleb ta' qalb il-biżat tagħna u anki sul-passività wkoll u dil-fidi illi twassal ukoll għall-azzjoni biex nagħmlu dak li għandna nagħmlu, dak li hu sewwa, nagħmluh perseveranza u nagħmluh tassew għal ġid speċjalment ta' dawk li huma fil-bżonn.